Il-liġi tal-ugwaljanza tara li kull ċittadin jista' jgħix ħajja denja mingħajr biża' ta' diskriminazzjoni. Hekk saħaq ma' News il-kap tad-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem Clayton Merċieqa wara li ntalab reazzjoni wara l-abbozz proposta liġi kostituzzjonali baqa' m'għaddix fil-Parlament. Dan wara li fis-seduta tal-erba' l-Oppożizzjoni Nazzjonalista bla ebda raġuni valida astjeniet mill-vot fuq il-liġi li kellha tistabbilixxi l-Kummissjoni Nazzjonali għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza. Sa mill-istadju preċedenti tal-Kumitat Parlamentari l-argument tal-Oppożizzjoni mmexxija minn Alex Borch kien li rridu iżjed ċans biex jiddeċiedu anke jekk ir-rappreżentanti tagħha stess argumentaw li d-dokument kien ilu f'idejhom mal-4 xhur. Fil-fatt huma sostnew li jaqblu mal-prinċipji tal-abbozz ta' liġi iżda ma natax biżejjed żmien għal konsultazzjoni u l-iskrutinju parlamentari. Il-kap tad-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem sostna li waħda mill-prinċipji li għandha din il-liġi li kull persuna li tesperjenza xi forma ta' diskriminazzjoni tkun tista' tingħata l-għajnuna bl-aktar mod faċli u ġust. Wieħed forsi jaħsibha darbtejn għax jista' jkun li jidħol fi spejjeż żejda biex imur rati ċivili biex isib il-ġustizzja li jkun meħtieġa. Jew inkella forsi dipartimenti oħrajn tal-gvern jew inkella xi kummissjonijiet oħra li jistgħu jgħidu b'mod limitat. U dik hija sitwazzjoni preżenti. B'din il-Kummissjoni bis-saħħiet li jkollha tista' anta tiffaċilita u tassisti l-persuna li tagħti gwida li għandha bżonn u anke tinvestiga f'każijiet fejn jkollok inġustizzji, diskriminazzjoni fuq kwalunkwe sitwazzjoni tal-ħajja. Sa dan it-tant din il-liġi kienet se tara wkoll li tissalvagwardja id-drittijiet ta' persuni li jgħinu lill-oħrajn. Tħares id-drittijiet ta' dawk li qed jiddefendu drittijiet tal-oħrajn li huma parti essenzjali mill-proċess demokratiku tas-soċjetà tagħna. Fosthom huma l-ġurnalisti, fosthom ukoll għandek l-attivisti li jaħdmu fil-qasam ta' kuljum ta' dawk li huma aktar vulnerabbli, ġifieri li jisservi wkoll bħala watchdog li tassigura li d-drittijiet tagħhom u l-protezzjoni tagħhom qed tiġi salvagwardjata. Dan l-abbozz ta' liġi kien ilu fidejn il-Partit Nazzjonalista minn Marzu li għadda, waqt li kienet miftuħa l-konsultazzjoni pubblika, iżda xorta baqa' ma ħareġ b'xi emendi. Sa dan it-tant fuq il-medja soċjali beda jduri tħassib qarrieqi li wkoll rikeb fuq il-Partit Nazzjonalista li b'din il-liġi kienu se jitneħħew il-kurċi fissi inkluż mill-iskejjel. Però dan l-abbozz ta' liġi jgħid ċaru tont li mhux se jippreġudika jew jaffettwa xi tip ta' organizzazzjoni jew attivitajiet reliġjużi. Dwar dan b'mod speċifiku il-Ministru responsabbli mill-ugwaljanza u drittijiet ċivili, Rozjan Kutajjar, saħqet li dan l-artiklu fil-liġi sar wara xhur ta' konsultazzjoni saħansitra mal-awtoritajiet ekleżjastiċi biex żgur kun tista' tilħaq kull faxxa tas-soċjetà. Irrid ngħid li wara konsultazzjoni li għamilna inkluż mal-Knisja, f'dan l-abbozz daħħalna speċifikament protezzjoni fejn jidħlu simboli reliġjużi u hawnhekk qed nirreferu għas-salib. Għas-salib inkluż fil-klassijiet tagħna u allura rrid inserraħ moħħ kulħadd anke billi ngħid illi l-Kostituzzjoni tirrikonoxxi wkoll ir-reliġjon tagħna u l-Kostituzzjoni hija l-ogħla liġi ta' pajjiżna.